Il-Gvern Nazzjonalista ma kienx ġust fil-konfront tal-poplu Malti għaliex minflok ikkontrolla n-nefqa għażel li jżid it-taxxi, sanzjonijiet u rati ta' imax għoljin. Min-naħa tiegħu dan il-Gvern se jkun qed jaħdem sabiex is-sistema finanzjarja tkun waħda soda u ġusta bil-għan li jintlaħqu l-miri li jitnaqqas id-deficit u jkun assigurat it-tkabbir ekonomiku u l-istabilità finanzjarja. Dan qalu l-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna waqt il-programm Sibt il-Punt fuq One Radio is-Sibt filgħodu. Meta rrefera l-aħħar rapport li ħareġ mill-Bord Eżekuttiv tal-Fond Monetarju Internazzjonali, il-Ministru Cicluna qal kif dawn irrikonoxxew il-politika li biha mhix il-Gvern biex fost affarijiet oħra jindirizza l-isfidi li qed taffaċċja l-ekonomija ta' pajjiżna. Il-Ministru Cicluna qal il-Gvern qed jirrevedi l-mod kif isir il-budget u s-sistema ta' kif għandha titrażżan in-nefqa pubblika. Fl-istess waqt il-Gvern għaddej bi programm ta' inizjattivi li jinkoraġġixxu l-investiment u l-ħolqien tal-impjiegi. Fost dawn l-inizjattivi il-Gvern qed jippjana kif ibaxxi r-rata ta' interessi fuq it-taxxi. Il-qudiem sa naqsu wkoll ir-rati tal-imax biex inġibuhom mas-suq, jiġifieri ftit iktar minn 6% ma jibqgħux 9%. Barra minn hekk huwa qal li għandha tinbidel is-sistema kompjuterizzata kif in illum biex din tkun iktar effiċjenti u tadatta fl-iqsar żmien mal-miżuri mħabbra fil-budget minn barra li jitnaqsu l-ispejjeż amministrattivi. Cicluna semma li l-iskema tal-VAT se tiġi estiża li għalija jikkwalifika kull min sal-aħħar tal-2011 kellu xjati. Semma wkoll kif permezz tal-Spending Review Unit in-nefqa tal-Ministeri se tkun pjanata aħjar u kontrollata. Dan huwa skrutinju diffiċli u li nassab dan il-unit li bnejna, dal-Spending Review għandu Professor Marard, qed naħdmu flimkien, qed nibatu għall-Ministeri, l-Parent Sex tagħhom u nfehmuhom dil-politika ġdida, il-mod kif nippjanaw. Barra minn hekk il-Ministru tal-Finanzi ħabbar li biex jitnaqqas il-pis fuq min iħallas il-VAT se jintroduċi s-sistema fejn il-ħlasijiet għandhom l-ewwel jagħmlu tajjeb għall-ammont tal-VAT dovut, imbagħad ikomplu jaqtaw l-imaxijiet li akkumulaw. Il-Ministru Edward Cicluna sostna li l-politika finanzjarja tal-Gvern hija mibnija fuq il-kredibilità u għalhekk hemm l-istituzzjonijiet bħal Fond Monetarju Internazzjonali, l-Aġenziji Internazzjonali ta' Kreditu, kif ukoll l-Unjoni Ewropea qed jaraw li l-pjan tal-Gvern biex jindirizza l-isfidi ekonomiċi u finanzjarji huwa wieħed fattibbli.